Michel Barnier, negozjatur ewlieni dwar Brexit min-naħa tal-Unjoni Ewropea, se jkun f'Malta laqat dwar is-suġġett tul il-jum tal-ħamis. Svela dan id-deputat Prim Ministru Louis Grech fil-Parlament, illi fisser kif bħalissa huwa diffiċli li wieħed ibassar se jkunu qegħdin jinvolvu dawn in-negozjati. Kunu l-bażi tan-negozjati, iżda l-idea ġenerali hi li ma nħottux pontijiet, anzi nibnuhom iżda mhux għaskapitu b'ċerti prinċipji fundamentali Ewropew. Per eżempju, da ħajkun japplika fejn jitlu n-negozjati fuq is-suq ewlieni, speċjalment fejn jitlu il-moviment ta' persuni. Id-Deputat Prim Ministru qal li fuq l-Ewropa Brexit tista' tkun preċedent tal movimenti nazzjonalisti f'pajjiżi oħra li jsegwu l-eżempju tar-Renju Unit. Proċess twil u skabruż ta' negozjati qed iġib inċertezzi. L-Unjoni Ewropea se titlef il-ħames l-akbar ekonomija fid-dinja b'impatt negattiv fuq l-ekonomija Ewropea u fuq is-suq wieħed. Grech spjega kif il-budget Ewropew irid ikun ridimensjonat. Jista' jkun hemm effetti negattivi fuq l-immigrazzjoni u minflok kooperazzjoni bejn ir-Renju Unit u l-Istati membri l-oħra jista' jibda jkun hemm konfrontazzjoni u kompetizzjoni. Id-Deputat Prim Ministru għamel referenza għal dawk li jistgħu jkunu l-vantaġġi u l-iżvantaġġi ta' Brexit għal Malta u riafferma li l-Gvern diġà jaħdem fuq pjan biex dawn l-effetti negattivi jittaffew jew jitneħħew. Il-Gvern diġà qed jaħdem fuq pjan biex dawn l-effetti negattivi jittaffew jew jitneħħew, anki jekk għadu irid naraw x'tip ta' Brexit se jkun hemm. Fuq livell bilaterali bejn Malta u Renju Unit ser naħdmu biex inkomplu fuq is-sisien soda ta' kooperazzjoni li kellna u ta' għandna bejnietna foqsma tas-saħħa, edukazzjoni, kultura u turiżmu. Waqqaft Brexit Unit fih dan l-uffiċċju tiegħi biex flimkien ma' ministri oħra neżaminaw il-reperkussjonijiet u l-potenzjal ta' opportunitajiet ġodda li jistgħu jinfetħu.